Il-Premju Sakharov għal-Libertà tal-ħsieb se jkun qed jingħata lil poplu kuraġġuż tal-Ukrajna. Dan tħabbar fi Strasburgu mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola wara deċiżjoni mill-Konferenza tal-Presidenti tal-istess Parlament. Sakharov Prize for Freedom of Thought has been awarded to the brave people of Ukraine, represented by their president, elected leaders and civil society. Roberta Metsola qalet li fl-eqqel tal-gwerra li għaddejja bħalissa l-poplu kuraġġuż tal-Ukrajna mhux se jaqta' qalbu u nsistiet li huma mhux biss qed jiġġieldu biex jipproteġu djarhom is-sovranità, l-indipendenza u l-integrità territorjali tagħhom iżda qed jiddefendu wkoll il-libertà, d-demokrazija, l-istat ta' dritt u l-valuri Ewropej fil-battalji kontra reġim brutali. In-nominazzjoni għal Premju Sakharov tenfasizza l-isforzi tal-President Ukren Volodymyr Zelensky flimkien mar-rwol tal-individwi, rappreżentanti tas-soċjetà ċivili u l-istituzzjonijiet statali pubbliċi, inkluż is-servizzi ta' emerġenza tal-Istat tal-Ukrajna, il-fundatriċi tal-Unità Medika ta' Evakwazzjoni Angels of Tyra, kif ukoll Oleksandra Matvichuk, avukat ta' drittijiet tal-bniedem u President tal-Organizzazzjoni Ċentru għall-Libertajiet Ċivili, il-Moviment ta' Resistenza Yellow Ribbon u Ivan Fedorov, is-sindku tal-Belt ta' Mariupol li bħalissa għada taħt okkupazzjoni Russa. Loti tal-Premju Sakharov se jsir fl-14 ta' Diċembru illi ġej fi Strasburgu.